Il-Partit Nazzjonalista għażel li fl-aħħar ħadd tal-kampanja elettorali għall-elezzjonijiet tal-Kunsillu Lokali jorganizza attività f'Taslima. Madankollu minkejja li kien il-kelliem ewlieni f'din l-attività, il-Prim Ministru Lorenz Gonzi għażel li jinjora l-kollox id-diskwit serju u ġlied kbir li kien hemm fost il-Kunsilliera Nazzjonalisti f'din il-lokalità fl-aħħar 3 snin. Dan l-inkwitant kien kbir li mhux biss wassal biex il-Partit Nazzjonalista tillef il-maġġoranza f'dal-Kunsill, iżda saħansitra wassal biex il-Kunsill spiċċa ġie xolt. Il-ħadd filgħodu Lorenz Gonzi iżda derlu lill-udjenza li kellu qudiemu magħmula l-iktar minn residenti Slimiżi u deputati u kandidati tal-10 distrett kien iktar jinteressali għal darb'oħra tisma' lilu jattakka lill-Kunsill Lokali tal-Mosta milli tisimgħu jitkellem dwar Taslima. Minkejja l-attakki ripetuti tiegħu, il-Prim Ministru mkien ma qal li għal kontrarju ta' dak li ġara f'Taslima fejn il-Kunsill kellu jkun xolt fil-Mosta dan ma ġarax għaliex kif stqar il-Ministru Chris Sajt innifsu qatt ma kien hemm bażi fuq ix isir dan. Fir-referenzi ripetuti li għamela l-lokalità tal-Mosta, Lorenz Gonzi saħansitra qal li kien fil-Mosta li ġitu l-ispirazzjoni li jagħmel l-iskema tal-ispiżjar tal-għażla tiegħek. Semmejt il-Mosta u semmejt il-ground tal-futbol, semmejt il-Mosta u semmejt l-iskola. Quddiem il-Partitarji Nazzjonalisti f'Taslima reġgħet l-kritika tiegħu għal proposta tal-Partit Laburista li jkun hemm Wi-Fi li verament jaħdem f'kull lokalità. Kenna l-Wi-Fi, inna li daħħanni l-Wi-Fi, inna li daħħanni f'dal-pajjiż il-Wi-Fi. Lorenz Gonzi semma tribwi ġdid li għandu l-poplu Malti li skont huwa post laqwa fil-Facebook. Di xej kontra, mandi anzi jien nieħu pjaċir li nara lil pajjiżna fost l-iktar pajjiżi avvanzati fil-computers, fil-Facebook. Skont Lorenz Gonzi l-politika tal-Partit Nazzjonalista mhijiex dik li jibqa' gran fatt mal-poter. Minkejja l-Gvern immexxi minnu naqqas €1,400,000 mill-baġġett tal-politika favur il-familja, il-Prim Ministru reġa' qal li issa l-Gvern irid ipoġġi l-familja fiċ-ċentru tal-ħidma tiegħu.